Fid-dawl ta' dak kollu li seħ fl-aħħar sigħat u wara r-riżenji ta' Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u tal-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi kif ukoll tal-autosospensjoni tal-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona, il-kap tal-Oppożizzjoni talab ir-riżenja immedjata tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Peress li l-abbiltà tal-Prim Ministru Joseph Muscat biex jeżerċita l-funzjonijiet mobbija lilu mill-Kostituzzjoni ta' pajjiżna, issa ġew kompromessi definittivament u mhux f'pożizzjoni li jieħu deċiżjonijiet għal ġid ta' pajjiżna. Għaldaqstant il-Prim Ministru għandu jirreżenja minnu fih. Edin li qal fid-dawl taċ-ċirkustanzi il-Prim Ministru Joseph Muscat m'għadux jista' jeżerċita l-funzjonijiet mogħtija lilu mill-Kostituzzjoni ta' Malta u mhux pożizzjoni li jieħu deċiżjonijiet għaldaqstant il-Prim Ministru għandu jirreżenja. Kien għalhekk li l-Oppożizzjoni talbet lill ispiker tal-Kamra tar-Rappreżentanti l-aġġornament tal-Kamra biex tiddiskuti din il-materja ta' importanza pubblika, nazzjonali u urġenti. Madankollu l-wib tal-Gvern Byron Camilleri qal li talba tal-Oppożizzjoni ma tistax tiġi aċċettata għaliex sa issa għadha għaddejja inkjesta dwar il-każ tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. E kif kompla jitkellem il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delia baqa' jinsisti li Joseph Muscat għandu jerfa' r-responsabilità kollha u jirriżenja u indirizzaw koll l-Speaker tal-Kamra fejn talab anke lilu jerfa' r-responsabilità tiegħu. Kien hawn li Andrew Farrugia sospenda l-Kamra biex jagħti ruling u meta reġa' daħal fil-Kamra qal li skont il-proċedura il-Kamra ma tistax tilqa' talba tal-kap tal-Oppożizzjoni biex tiġi mresqa mozzjoni ta' sfiduċja. Iżda hekk kif kien qed jaqra dan ir-ruling l-Speaker twaqqaf biex reġa' sospenda l-Kamra. U hekk kif l-Speaker issospenda l-Kamra għal darb'oħra, il-Prim Ministru Joseph Muscat ħareġ mill-Kamra tar-Rappreżentanti u telaq fil-karozza li kellu qed tistennih fost iċ-ċabċib ta' dawk preżenti jekk kif rawh jitlaq mill-binja tal-Parlament. Is-seduta proċediet b'diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni fejn reġa' fakkar kif il-Prim Ministru ħa azzjonijiet kontra ministri u membri tal-Gvern fuq naqqasijiet ferm iżgħar, imma naqas li jieħu azzjoni kontra Mizzi u Schembri. Adrian Delia qal li dan mhuwiex il-mument ta' xi partit, imma li dan u il-mument tal-Maltin kollha. Jekk taħsbu illi din hija xi kwistjoni politika partiġana, mela verament in-naħa tal-Gvern għandha id-diżabilità li tifhem il-mument storiku illi qed jgħix f'pajjiżna. Irrealizzaw li n-nies fit-toroq qegħdin jgħidulkom biex tqumu. Qegħdin jgħidulkom illi da mhux dwar il-Gvern, mhux dwar il-partit tagħkom, mhux dwar il-partit tagħna, mhux dwar il-Labor jew in-Nazzjonalisti. Dan huwa mument tal-pajjiżna. Din hija s-sija ta' Malta. Din hija s-sija fejn kull min jemmen f'pajjiżna għandu l-obbligu, għandu dmir, għandu s-sejħa illi Adrian Delia għala id-diskors tiegħu fis-seduta ta' tlieta billi reġa' tenna li l-pożizzjoni tal-Prim Ministru m'għadix tenibbli.